Thank you, Jesus. Hallelujah. Mela għaziz aħwan il-għawkom il-lejla għal-messaġġ tal-lejla. Eja, niftħu qalbna għal-kelma tal-mulej. ħamorru fi ktib ta' Romani kapitlu 3 u ħanitolbu. Misi Għaddis, grazzi tal-kelma tijak. Thank you tal-mużika. Grazzi mulej Għaddis tal-kelma tijak. Nirringrazzjawk mulej li jinti ħadkellimna u tkompli tkabarna fl-arfin tal-glorja tijak. Irċivi mulej glorja u nur u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktib ta' Ħabakuk. Ħabakuk. Ma nafx jek tinstemax tajba Malta ki kollok xi tifel tgħidlu Ħabakuk. X'inhi? Ħabakuk kapitlu 2. Dan ħan qisu bħala it-tielet messaġġ fuq il-glorja tal-mulej. Dawk li ma smajtux il-messaġġi l-oħra, morru jisimgħu il-messaġġi tiegħi tal-glorja tal-mulej tal-weekend li għadda fil-konferenza. Ħabakuk kapitlu 2 vers 14. L-art kollha kemmi għattaraf sewwa l-glorja. L-art kollha għattaraf. Li mart, il-popli, għat jarfu sewwa l-glorja tal-mulej. Bħalma u mix il-bahar bl-ilmijiet. Mela l-pjan tal-lawa xirid jixtieq li l-popli kollha, l-art kollha tkun mimlija bil-arfin tal-glorja tal-mulej. Morru fil-ktib tan-numri. Ktib tan-numri. Dan huwa ktib tal-evangelisti. X-evangelisti ġerment uħobbu joddu kemm daba taw ħajthom il-mulej. U jekk xi ħadd jgħidlek imma Alla ma jimportax in-numri, le jimportax. Infatti semma isem ktib wieħed minnhom numri. Importanti għal Alla numri. Speċjalment meta kull numru hija erwieħ. Alleluja, numru kapitlu 14 vers 21. Daw pratikament jgħidu more or less l-istess ħaġa ġas biex norikom x'inhu l-qalb tal-mulej u n-nies il-koll li għamlu f'din l-art semaw li inti qiegħed f'nofs vers 14 skużawni 21 imma daqs kemmu minnu li jien ħaju l-art imtela bil-glorja tal-mulej Alla qed jagħmel weda ta' dawn qed jagħmel ħalfa li l-art kollha li x-xewqa tal-Alla li tkun mimlija bil-glorja tal-mulej. Amen. Iżajja 6 vers 3. U kienu jgħidu u jwieġbu lil xulxin. Għaddis dan huwa jitkellem fis-sema, fil-ġenna. L-anġli, ċerubini, bdew jgħidu. Għaddis u l-mulej tal-eżerċiti. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. Aħwa, hija l-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu milli taf int? Hija ħafna partijiet mill-art mimlija bil-glorja tiegħu? Xi partijiet mill-art mimlija bil-glorja tiegħu? U x'jimtela l-art permezz ta' xiex tintela l-art bil-glorja tiegħu? Morru fil-ktib ta' Romani kapitlu 3. Skrittura li ħafna minnkom tafuha u jekk ma tafuhiex suru fuqha. Ippretkajt fuqha fil-konferenza 23. Il-bnedmin kollha dimbu ċaħdu mill-glorja. Il-bnedmin kollha dimbu ċaħdu mill-glorja talla. Meta jiena tajt ħajti lil Ġesu fl-ewwel Ġunju. Fl-ewwel Ġunju tan-1995 kien l-ewwel darba li jiena konxjament tulit minn ġdid. Tħajt ħajti lil Kristu.
kien il-ġurnata li konxjament xaħat ftit minuti qabel, jew ftit sigħat qabel, evangelizzali u mort id-dar, irriflettejt u għamilt żgur li dak li smajt nkun għamiltu. Dak li jiena neċċetta u ngħid il-Ġesu Kristu jiġi f'ħajti. Meta għamiltu dan, ħassejtni differenti, letteralment ħassejtni differenti. Minn dakinhar bdejt nikber fl-arfin tal-mulej. U kont qed immur komunità, knisja, sejħilha li trid, li jemnu fit-twelit mill-ġdid, jemnu fil-ġenna u fl-infern, jemnu li Ġesu huwa l-unika medjatur, u għalkemm kienet non-denominational bħala komunità knisja, però kienu jiġħdu ħafna veritajiet oħrajn, ma kienux iħadnuhom fejqan, ħelsin, doni tal-Ispiritu Santu, il-qawwa tal-Alla, dawn l-affarijiet kienu jiġħduhom. Imma din l-iskrittura smajta kemm il-darba f'din il-komunità u anke b'komunitajiet simili li ġeneralment ikunu Kristjani li għal min jistudja ħajfhem x'ħanejt issa. Dawk li jemnu li cessationists, ġiri smajtuhom cessationists, li jaħsbu u jemnu u hemm l-ebda qas vers wieħed fil-Bibja qas testament qadim u qas ġdid. Fejn jgħidu li l-qawwa tal-Alla għaddiet. Il-mirakli għaddew, skadew. Li l-fejqan Alla m'għadux ifejja u jekk xi ħadd ifiq ikun mid-demonju minflok bil-kontra. Jiġifieri l-Alla ġabuh il-ħażin u d-demonju jagħmluh il-benefattur. Dawk għanejjes bħalhom jeżistu fid-dinja. Hemm minnhom fil-għaw komunitajiet bħalhom hekk fil-ħdan il-Kattoliċiżmu. Anka bosta evanġeliċi jemnu hekk. Ġeneralment jew kunu ferat jew metodisti, mhux kollha, ferat luterani, mhux kollha, ferat battisti, mhux kollha, għax jiddependi minn kull knisja hija unika. Anyway, ikunu cessationists, ġifieri cessation fisser to seize, the gifts seized, id-doni spiċċaw. Li hija ħmerija u hija dawa u insult fuq ċalla. Imma la spiċċaw dak kollu ma nafx jekk tiftakrux fil-ktib ta' Eżodu 33, meta Mosè qal l-Alla urini l-glorja, l-ewwel qallu rid nara l-wiċċek. Qallu ħadd ma jista' jara wiċċi u jibqa' jgħix. Qallu urini l-glorja u qallu l-glorja tiegħi norielek. Qallu mal-ewwel ħanpoġġik fil-blat u sakemm int fil-blat il-glorja tara. Aħna llum ninsabu fil-blata, Ġesu, u sakemm aħna fi Kristu naraw il-glorja. Halleluja. Grazzi Ġesu. U l-Bibja tgħidlek li Alla qal il-Mosè qallu meta tara l-glorja tiegħi ħanorik it-tjubija kollha tiegħi. I'm gonna show you all my goodness, the goodness of the Lord. Jiena u inti huwa dak il-poplu li Mosè jgħira lih. Jiena u int, mhux biss River of Love, għalkemm aħna mberkin ħafna, nirringrazzjaw l-Alla dak it-tort tal-mulej, mhux it-tort tagħna. Sewwa, imma aħna poplu minn kull min huwa vera ġenwinament Kristjan, dan huwa riservat għalih. Riservat għalih, amen? U Alla jixtieqek li inti tesperjenza l-glorja. Amen? Aħna nxandru, jiena ma nxandarx il-Vanġelu tal-Battisti, lanqas il-Vanġelu ta' Ruma, tal-Kattolċi, u laqqas tal-Gregi l-Ortodossi. Laqqas nippritka l-Vanġelu tal-Evanġelisti, jew tal-Evanġeliċi, jew tal-Pentekostali. Issa nieħu tajjeb minn kollox, imma jiena nippritka l-Vanġelu tas-Saltna. Amen. Imma waħda isem ieħor li jagħtanata għalija fil-Bibja hija l-Vanġelu tal-Glorja. Dak huwa isem ieħor li l-Bibja semmi il-Vanġelu tal-Glorja. Għaliex fil-Glorja hemm it-tjubija kollha tal-Alla. Halleluja! Dak huwa int, dak kollu huwa għalik, amen? Hawn xi ħadd ma jridux?
Għaw xaħat iridu? Hallelujah, mela ħudu, irċivih in Jesus' name. Hallelujah. Mela jina u inti nafu li l-pjan Alla jixtieq, rajna 4 fi-Skritturi, li jixtieq li l-art tkun timimlija bil-glorja u bl-arfin tal-glorja ġifieri jarfuha, jarawha jmissuha. F'Romani kapitlu 3 vers 23, vers li jintuża bin bosta evangeliċi u tajjeb, imma jifqu sa ċertu punt li l-bniedmin kollha dimbuċ jaħdu mill-glorja Alla. Jiġifieri tilfu, naqsu milli jaraw jirċievu jew jimxu fil-glorja Alla. Amen? Isimgħu di, għal dawk li intom ħatamlu l-courses, jekk inti tittapprezza l-glorja Alla ħafna iktar, għamlu l-course Theology of Righteousness. Għax hija the righteousness we have received in Christ that paves the way for the glory. Għax aħna meta aħna sirna u ġejna poġġuti sew fi Kristu quddiem Alla, dak huwa li titri għall-glorja. Mingħajr dak ma tistax tara l-glorja. Għax inti peress li Adam u Eva tilfu il-pożizzjoni tagħhom quddiem Alla, ġew imneżża mill-glorja. Imma jekk dik il-pożizzjoni quddiem Alla tiġi irrestawrata bid-dem ta' Kristu, mela issa ġejt kandidat biex terġa' tara fuq ħajtek il-glorja. Halleluja, glorja lil Mulej. Amen. Issa ħafna minna naħsbu li aħna l-glorja ħanarawha fil-ġenna. Ovvja. Imma Ġesu mhux qed jistennik jew jridek li inti tistenna sa tmur il-ġenna biex tara l-glorja. Tibda tara l-glorja meta titwieled mill-ġdid. Amen, meta titwieled mill-ġdid. Sekk inti u qed ngħid għal dawk kollha li qed jaraw dan il-Facebook u dan il-YouTube. Tmur jew tagħmel parti minn xi komunità jew minn xi hekk imsejħa knisja li ma jemnux fit-tjubija Alla fej jidħol fej anħel sin mirakli, doni tal-Ispiritu Santu, professiji, lingwi, u għax qalulek li daw għaddew, daw qed jisirqulek il-glorja. Qed jisirqulek il-glorja Alla. Ħanejlek x'nagħmel jiena kieku meta niskopri dil-verità. Ġieli rajtu l-Speedy Gonzales? Jew il-Bugs Bunny? Kemm jiġri, jew nkella Road Runner, hekk nagħmel. Bye! Għax huwa insult, moħħkom hawn. Intom evanġeliċi. Jiena wkoll parti minni evanġelika, ma mhux kollox. Għax hemm evanġeliċi nisħi nagħmilha ngħid li jiena nidentifika magħhom. Isimgħuni. Issa ma tinsemmi l-ebda semmi ġifieri għax tuħalik personali. Qed ngħid il-kamera. Jekk inti daw l-affarijiet neżżajt lill-Kristjan, lil binalla, bint Alla, minn daw l-affarijiet, tafx neżżajt ukoll is-salib ta' Kristu. And now we are treading on very dangerous ground. Għax kien is-salib li jagħti aċċess lili u lilek għall-glorja Alla. Allura inti tkun qed iġġib il-Vanġelu, is-salib ta' Kristu u d-dem ta' Kristu fix-xejn. Jew nkella tnaqqaslu l-glorja. Għal xi bosta well-meaning kattolċi, inkluż mexxejja, assissin, charismatic leaders li hemm ħafna tajjeb ta' fikom ukoll. Ma jnux qed insemmi ismijiet. Li intom tollu l-Marija fej fil-Bibja qatt ma tiġi mollija, jew tollu l-Isqof u l-Papa u l-Assissin u l-Qaddis u l-Patriarki, qed naqsu l-glorja lil Ġesu. U qed tagħmlu affarijiet
li huma ereżijiet da u li la tara l-Kristu. La l-lom Ġesu Marija fid-dinja u l-lebda apostlu ma jagħmel. Allura intom ma tkomx bħala apostli, issiru apostisi. U kieku kont jien naħrab. And I will tell you, don't call us, we'll call you. U tal-biża kbar, meta għandek hekk imsejħa ċertu kristjanità ċertu denominazzjonijiet li jeżistu f'ħafna denominazzjonijiet. Fejn meta jaraw il-qawwa tal-Alla, inkluż pereżempju bħax-xhieda ta' Ġeħova, jgħidula mid-demonju taf x'inhija tal-biża. Tal-biża. U ngħidilkom bħalma qal Ġesu lill-Fariżej, intom la tafu l-iskrittura u laqqas tafu l-qawwa tal-Alla. U żgur għadek ma xemmejtx, laqqas qatram il-glorja. Amen, Ahwa. And yes, thank you. Thank you for your permission. I will preach it. Hallelujah. Mela meta inti isimha wassa Romani kapitlu 3. Romani 3. Il-bnedmin kollha dimbu ċaħdu jew waqgħu jew tilfu jew immissjaw il-glorja tal-Alla. Għalhekk issa ma jkunu ġustifikati bil-grazzja tiegħu li jagħtihom minn rajh bis-saħħa tiegħu biss mhux bis-saħħa tagħhom permezz tal-fidwa li hemm fi Kristu Ġesu. Ġifieri qed jgħidlek dal-kliem qed jgħid diġà tulek ta'. Ġifieri jgħidlek dawk imma li aċċettaw il-Ġesu Kristu u rċevew il-fidwa ġew mifdija. Xi tfisser mifdija? Kienu f'post, waqgħu u reġgħu mifdija u mixtrija lura. Dik tfisser mifdija. Għal dawk li bosta kattolċi li għandhom id-dar jisimha Redeemer, dik ukoll tgħix dak li sem biss, int tgħix fil-glorja. Redeemed from what? And redeemed to what? Għattifu għahwa? Morru fil-ktim ta' Efesin, kapitlu 1. Illi kieku kelli nasi jisem ieħor l-River of Love, taf x'in sejjaħilha? Id-dar tal-glorja. Allura l-Ġesu ma semmiħx. Ġesu hu l-glorja. Ġesu hu l-glorja. Għalhekk aħna l-Bibja tgħidlek Ġwanni kapitlu 1 vers 14 u 18, aħna rajna l-glorja, missejna l-glorja, rajna l-glorja timmanifesta qudiemna u jismu Ġesu Kristu. Halleluja! Arax diżunur dawk il-povra knejjes, povra blaktar mawsat assolut, underline u bold u highlighted. Meta jiġu jgħidulek għada Ġesu madu ġifejja. Għax aħna m'għadniex fl-istaġun tal-mirakli. Infatti aħna m'aħniex fl-istaġun tal-mirakli, aħna naqdu Alla tal-mirakli. Jisi, jina nejdom daw l-affarijiet għax naf ħafna well-meaning Christians xed jimmissjaw. U ħafna minnhom huma saċerdoti, sorrijiet, isqfijiet kattolċi, xut minnhom huma pastors battisti, xut minnhom huma pastors pentekostali bl-ebda laqqas qatraq ta' qawwa ta' pasti pentekosta magħhom. Sewwa. U daw jeżistu madwar id-dinja. Inkluż f'Malta. Once again, għattilkom, kamil darba, salva biss jekk vera għandek il-Kristu. Imma Ġesu ma ġiex biss biex inti salva
u tiskansa l-infern. Imma ġi wkoll biex inti tibda tesperjenza l-ġenna u l-glorja tal-Vanġelu ta' Kristu minn hawn. Il-lejla jalla, isimgħuni aħwa, number 1. Daw kollha li intom hawnhekk kunu żguri li għamiltu like u subscribe għal YouTube channel tagħna u xxerjawh ma' ħbieb tagħkom kollha. Però l-lejla nixtieq jalla dal-messaġġ jarawh ħafna saċerdoti, mexxejja karizmatiċi, mexxejja tan-neokatokumenali li ħafna minnhom jekk għandhom il-Kristu ħajsalva. U Alla ħares mhux hekk, għax kieku ħafna iktar ħajn telefoniet. Imma you are coming short. You're still coming short of the glory. Many are coming short. Anka xi wħud mexxejja tal-komunitajiet Kristjani. Many are still coming short. I know it first hand. Jiena mhux ħansemmi ismijiet għax jiena ma nemmen bl-ebda mod nattakka nistalla la Kattolku, la Protestant, la Evanġeliku ma nemmenix. Imma meta jkun hemm dottrini li qed jisirqu l-poplu tal-Alla li l-Alla swilu kollox permezz ta' ibnu s-salib, jiena mnalla smajt il-xi ħadd bħali għax illum naraf kemm kont qed nitlef qabel. U I owe it to people who were able to preach to me the truth with love. I owe it to them. Issek qalbek kum miftuħa m'intix ħatuħu għalik. Il-verità biss toffendi il-dawk li jobodu l-verità. Il-dawk li jħobbu l-verità tinżilla masel. Amen. U l-verità biss taħilsek. Amen. Thank you, Lord. Gloria lilek Abba Missir. Efesin wieħed isimgħu kemm tal-ġend l-iskrittura li aħna fil-komunità nitolbuha ġifieri niddikjarawha għax hija l-unika talba li mhux qed ngħidilkom itolbu bis-sekk, imma hija l-unika talba li naraw il-Pawlu jitloba kważi f'kull littra tiegħu. Isma' vers 17 jew nibdew minn vers 15. Għalhekk jiena wkoll li smajt bil-fidi tagħkom fil-mulej Ġesu bil-maħabba tagħkom lejn il-qaddisin kollha ma nixbaqat niżżeħħajr minħabba fikom meta niftakar fikom fit-talb tiegħi. Dan huwa t-talb tiegħi li Alla ta' Sidna Ġesu Kristu l-Missier tal-Glorja jagħtikom spiritu ta' erf li jirrevelalkom biex tarfu sew il-glorja. Li kieku Alla ma jridniex inkunu nafu bil-glorja u nimxu fil-glorja u nimmanifestaw il-glorja. Pawlu qed jgħidini qed nitlob għalikom biex intom tarfu għall-glorja. Timxu fiha. U jdawlilkom l-għajnejn tagħkom, qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama ta' sejħa tagħkom. X'inhu l-għan tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisejn. Il-wirt tiegħi u tiegħek not just to be saved, a sinner saved by grace only ta. Number 1, min jifhem il-glorja għara ma tmurx tgħid you're a sinner saved by grace. Għax tkun tgħid dawa. You're either a sinner or you're saved by grace. I was a sinner and I have been saved by grace. Imma għal dawk li tarfu l-iskrittura u qed intikom tiġa tħurrun, Alla l-pjan tiegħu jrid li dak li aħna tlifna ma' Adam u Eva ngħixuh issa li aħna qegħdin fl-art imwieda issa fil-glorja issa. Amen. Għal dawk li għadkom forsi ma qbattux x'in il-glorja baser xi babel hekk fl-arja. Il-glorja hija l-atmosfera tal-Alla. Fejn Alla hu il-glorja dem. Fejn hemm il-glorja Kristu jatem. Fejn hemm il-glorja tibmanifesta, is-sopranatural isir komuni. Smajtuha? Is-sopranatural isir komuni. Nagħti biss tifħir u xi kultant hawnhekk tgħid glorja l-Bibja, biss l-Alla li din hija dar tas-sopranatural. Nies jinħelsu ġimgħa wara ġimgħa mid-demonju, nies ifiqu ġimgħa wara ġimgħa.
Għaliex fejn hemm il-glorja, dak li huwa is-soprannaturali jsir il-komuni. Alla jridek li inti tgħix dak li huwa komuni għan-nies saltna. Li jarfu il-Kristu li huwa r-Re tal-glorja. Halleluja. Għal dawk li intom mintomx indorin tismawni, ħaneżek issa. Jien ma nemminx fil-bambin. River of Love ma jemnux bil-bambin, ta' aħna nemnu fil-Re tal-glorja. U jekk għadek dbennu, żgur m'intix ħadduq il-glorja. U għanna turrun saċerdoti, ministri, għadhom ibennuħ sal-lum. U mux tabxejn mimli min rasom saqaj bil-mart. Don't touch that. Don't touch this. Brother Matthew, għajn għamlu Kristjan, d-dikska. Eden kien mimli bil-glorja tal-Alla. L-atmosfera ta' Eden kienet mimlija bil-glorja tal-Alla. L-Eden kien il-paradise, jew mux paradise bejta, l-melliħa, kien il-ġenna fuq l-art, mimlija bil-glorja. Adam u Eva kienu jiexu fil-glorja u ma kienu jafu xejn għajn ħlief il-glorja. Halleluja. Amen. Meta Alla keċċihom il-barra, għax dimbu, daw tilfu id-DNA tal-ġenna, tas-sopranatural, tilfu id-DNA. U għalek, għalix, Alla ma jistax jammar fid-dnub, Alla ma jistax il-glorja ma tammarx fejn hemm id-dnub. Infatti, ġili forsi smajtuni nejda simili ta' di, li kiku inti il-glorja tiġi fik u in ma tkunx imbujat minn ġdid, tifqak u toqtlok u tixwik u ma jsibux qatra minnek warajk. Zi, għalix taħseb Alla qal, Ġesu Kristu qal li jeħtieġ li namlu d-dammiġġana ġdida biex timtela bit ġdid. L-ewwel ibda li d-dammiġġana, l-ewwel twilet minn ġdid. Mbagħad ixxenna għall-glorja. Imxenna għall-affarijiet Talla. Amen, mhux affarijiet tal-Knisja tiegħi. Talla. Amen. Alla sallum jixxenna u baqa' minn dejjem jixxenna għal xirka fellowship. Komunjoni, koinonija mal-kreazzjoni tiegħu. U sakemm Ġesu ġie u ipprovda temporanjament, kulħadd jgħid temporanjament, sakemm Ġesu ġie, wej biex il-poplu tiegħu jidħol fil-preżenza tiegħu temporanjament. Li din kontinwament titfakkar il-Alla li hu xi darba fil-futur kellu iċedi ħajja tiegħu stess. Għalhekk kalla libbes lil Adam u Eva bil-ġlud tal-annimali li dan jirrepreżenta it-tixrid tad-dem u sagrifiċċju ta' ħaruf innoċenti. Fejn Ġesu Alla nnifsu stess il-jienu, Ġesu għal f'Ġwanna 5 u Ġwanna 8, jekk intom ma tannux li jienu, tmutu fid-nubietkom. Ġwanni kapitlu 19, meta ġew armata sħiħa, għallu l-għat infittxu l-Ġesu, u għallilhom jienu, u saru tapit. Sorry, Lord, għanżom għallura, ma mux noqtolom istadaw, għaxan kella il-pjamma l-għat, ma nwet għawx. Il-jienu, għal dal-klim f'Ġenesis 22, għal Alla Abram, meta tella l-libnu Zak fuq il-montanja,
Għax Alla qallu rridek toffri dik l-iktar ħaġa żgħira għalik. Tittara l-glorja qabli jitlobilek Alla dik biex toffri dik l-iktar ħaġa żgħira għalik. Però jekk talabilek Alla nista' nassigurak li m'għandu bżonn lejlek u laqqas li qed jitlobok, imma qed jippożizzjonak biex tirċievi l-glorja. Isimgħuha. Alla għalhekk Ġenesi 22 vers 8. U Abram wieġbu lill-ibnu. Alla jipprovdi lilu nnifsu ħaruf għas-sagrifiċċju ibni. Smajta dik int sew. Inti dik tismajta sew. Inti żgur smajta sew din. Intom żgur smajtuha sew. Abram qal Alla jipprovdi lilu nnifsu ħaruf għas-sagrifiċċju. U baqgħu sejrin it-tnejn flimkien. Alla provda u għamel wej għall-umanità biex l-umanità li tarfu jerġgħu jiġu jirrestawrati lura fil-preżenza tal-glorja tiegħu. Dawk isejħu Kristjani. Dawk isejħu Kristjani ta' bħal ta' River of Love. Halleluja. L-umanità topera l-aħjar mod fil-glorja. Dak huwa l-aħjar post li nistgħu noperaw jament fil-glorja. Għax hemm krejna, hemmhekk ġejna kreati. U hemmhekk aħna niksbu il-potenzjal sħiħ tal-pjan divin oriġinali li Alla kellu għalina, il-kreatur tagħna. Alla provda isma'wa di. Tiftakru meta Adam u Eva u s-serb dimbu? Alla ipprovda lil Adam u Eva instantanjament. Kulħadd qed instantanjament. F'ħakkatajn. Ġifieri ma milx snin jistenna. F'ħakkatajn fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 3 Alla provdilhom covering temporanju għax li kieku ma provdilhomx covering temporanju kienu jmutu. Fiżikament, għax mietu spiritualment. Allura biex ma jinxtwewx u biex ma jiġux maqruda u jisiru rmiet, Alla immedjatament dimbu morara fil-bibja. U mal-ewwel Alla provdilhom ġlut. Għax sekonda oħra baqalek u nixwik. Għaliex? Għax il-glorja tal-Alla ma toqgħodx fejn hemm id-dnub. Allura Alla kellu jagħmel wej li l-bniedem bid-dnub jagħmillu wej u provdilu wej biex jista' jkun jgħix u jista' jeżisti u jieħu nnifsu l-preżenza tiegħu. Halleluja. Glorja lilek Abba Missih. Kien jaf li hu stess kellu xi darba jiġi u jagħmel dak li kienet jiżvija, dak li kienet jiġi fix-xejn unfading bl-Ingliż sejlek. U jagħmlu xi ħaġa li tibqa' l dejjem etern. U ma ksihomx għax kienu argwenin. Ara ma taħsibx li Alla għax ralhom patattom skandalizza ruħu. Għazat. Ġiri għal dawk li intom tgħidli pastor m'għandix tħin itlob meta tkun f'ħdej tron. Alla mhux ħajjuħu għalih. Alla jrid jisma' minn għandek. Amen. Glorja lil Mulej. Mhux nkun ta' disprezz, qed ngħidilkom li jiena u inti għanna nkunu kontinwan f'xirka għal dawk li għadhom qed jgħidu m'għandix ċans, kellmu l-Alla f'dak il-post. Qed tieħu xawer, kellem l-Alla, faħru l-Alla, kanta. Faħru. Amen. Il-Bibja tgħidlek Adam semma lil martu Eva għax hi kienet omm il-ħajn kollha u l-Mulej Alla għamel lil Adam u lil martu ħwejjeġ tal-ġid u libishom hu. Jiġifieri għamilhom l-omu, is-sagrifiċċju provdeħu u libishom hu. Aħna naraw il-grazzja ta' Alla li kienet ġiet fuqhom immedjat. Alla għamel xi ħaġa magħhom li ma kienx jistħoq ilhom. Ħalli ma jiġux
maqtula mixwija bin-natura tal-Alla. In-natura tal-Alla hija l-glorja. Permezz tas-salib, Alla issa jaf u jiftakar li il-wej għal-preżenza tiegħu għall-umanità hija biex huma jimxu fil-glorja permezz tas-salib, jimxu fil-glorja u ma jiġux maqtula. U jipprovdi wkoll lin-natura tiegħu, lill-poplu tiegħu, lin-nies tal-umanità li huma jistgħu jiġu containers tal-glorja tal-Alla. Kulħadd jgħid jiena kontenatur tal-glorja tal-Alla. Jien kontenitur tal-glorja tal-Alla fi Kristu. Alla provda fit-Testament qadim, narawha di permezz tad-dell li jekk jiġi żmien li issa ovvjament qed narawh warajna x'ġeżar. Li permezz tas-sagrifiċċju u tad-demm imxeret ta' Ibnu Ġesu Kristu bla teba u bl-ebda ħażen imma pur. Skont it-Testament il-qadim, Alla kien kontinwament infakkar li jiem sena wara sena li hu jgħid u jrid iżomm il-weda tiegħu li kellu jipprovdi lilu nnifsu ħaruf. Amen. Alla u Alla tal-ħajja. Alla mhux Alla tal-mewt. Ħanilkom aħwa. ċertu nies fit-Testament il-qadim mietu minħabba li ma kinux imlibsa sew. Mhux għax kellhom il-bikkini u t-tupis dawn. Għax jekk jinsqu lejn il-glorja tal-Alla mingħajr ma jkollhom id-demm ta' ruħ ħaruf fuqhom jinxtwew. Meta l-qassis il-kbir li kien jidħol darba fis-sena, sal-Bibja tgħidlek fi ktieb tal-Lut, borru aqraw sew Lut, Kattolċi, għamillek innifsek favur, u mur aqra ktieb tal-Lut, kulu u modu. U ħanejdilkom bimħabba. Ma tibqax ħadma waħda kattolka f'ġismek. Laqqas inklinazzjoni qatra. Ma rridx ninsulta l-ħadd, però l-verità qed tiġi mxandra. Aħna ngħixu f'pajjiż kattolku. F'pajjiż li bosta kienu mrabbin kattolċi, jien wieħed minnhom. Inħobbhom u Alla xorta jħobbhom u dak kollu li huwa lest għalija u għalik huwa lest għalihom. Amen? Però ħanejdlek aħwa, għandek ġieħ għalih danin? Għandek ġieħ għalih danin? Amen? Halleluja. Fi ktieb tal-Lut kapitlu 3 vers 1 u minn kapitlu 7 sa 10 tgħidlek li Ġesu huwa l-qassis il-kbir li daħal għalina, kulħadd jgħid daħal għalija. Fil-post il-qaddis biex fil-post il-qaddis kien hemm. Tiftakar hawn minnkom, kemm minnkom ma taf x'inhu huwa l-post il-qaddis? Kemm minnkom ma tafux x'inhu huwa Holy of Holies? Kemm minnkom ma tafux x'inhu l-post il-qaddis? Il-post il-qaddis kienet kamra żgħira. Ma kienx kbira ħafna. Żgħira. Kienet il-post it-tielet kategorija maqtuha fil-tempju. Għandek il-bidħa, it-tempju ta' ġewwa u l-post il-qaddis. Fil-bidħa jidħol kulħadd. Fit-tempju jidħol biss il-qassisin, u mbagħad fil-post il-qaddis jidħol biss darba fis-sena il-qassis il-kbir. U jekk ma jidħol sewwa il-qassis il-kbir, jidħol jimxi u joħroġ imkaxkar trab għax ikinsuh. Biex jidħol sew ma jistax tinstab dnub fuqu. Ġesu. Issa fil-Bibja tgħidlek li kien hemm assasin li mietu fil-preżenza tal-Alla. Fit-Testament il-Ġdid ukoll hemm nies li mietu fil-preżenza tal-Alla, tafu? Ħa ngħidilkom spekulazzjoni. Intom kontu tafu li fil-Fatti tal-Apostli kapitlu 4 hemm żewġ knejjes. Hemm il-Knisja ta' dawk tal-Apostli li kienu jxirku mal-Apostli.
Mbagħad kien hemm kategorija ta' Kristjani li l-Bibja tgħidlek kienu jemmnu ma kienu jibżgħu jixxirku mal-apostli. Kont tafa? Qatt ma rajtu għadi? Hemmhekk qiegħda mor studja. Darba smajt predikatur, jekk ma jsejżbal John Bevere, u għalhekk. Għal jien naħseb, għax kienet jitlob il-mulej u għallu ebni, għallu jekk jiena nimmanifesta l-glorja, kif inti tixtieqni nimmanifesta l-glorja, u kif jixtieq Gordon Ġamanxie u l-poplu ta' River of Love, għal nofs il-poplu tiegħi noqtlu. Mill-inqas. U nispiċċa nibgħathom il-ġenna kmieni. Għax ħafna jgħixu fil-kompromessi. Ma jgħixux vera l-mulej. U hawn nies jiġu River of Love. Li intom tgħixu fil-kompromessi. Issa ħanejdilkom l-ikbar kompromess għal-waġġej jismu l-elezzjoni. U ħawt minnkom ħad ivvotaw għan nies li jridu l-abbord, li jridu jikkorrompu lil-ulidkom fl-iskejjel. Li daħlu liġijiet kontra l-poplu tal-Alla. Għalkemm minix kattolku ma napprezza li Knisja Kattolika kienet għamlet riċerka fejn iktar minn 80% ma ridux li n-nies tal-istess sess jadottaw tfal innoċenti. Imma xi ħadd ta' dittatur li Alla neżza u weżza u għadu mhux lest, għadu għaddej. Daħħalha ċarta. Għadu attenti. Ħafna minnkom tkunu tafu fejn intkom ma' Kristu. La jkollkom il-karta tal-votazzjoni. Ma' nies, ħajvotaw nies li jibbuljaw il-Knisja. Jirridikolaw nies tal-Alla. U jċabċpulhom. Ħatmorru tivvotaw nies li jimmarċjaw ma' perverzjoni. Imma jekk kien hemm ċerġa ta' Kristu ma tarhom imkien. Mhux ovvja. Dal-waqt tkunu tafu fejn hu l-Kristjaneżmu tagħhom. Halleluja. Ġessu ipprovda darba l-dejjem. Fit-Testament il-qadim kien temporanju. Tidħol fil-preżenza u l-glorja titlaq. Fit-Testament il-ġdid issa Ġessu ġab mod li l-glorja ma titlaqx, tibqa' tagħmel fik. U jiena u inti jekk ngħixu għal Alla, aħna ngħixu fil-manifestazzjoni tal-glorja tal-Alla. Kemm jixtieq Alla li aħna nerġgħu lura dak il-post. Alla jrid u għamel il-pjan tal-fidwa u Alla jrid lilek u lili u l-Kristjani kollha tad-dinja ikunu aware li l-glorja tiegħu mhijiex cheap. Infatti swit il-libnu kollox. U ma tistax tiġi maħuda for granted. Ħadd ma jista' jixtri l-glorja jew jitwistja l-idea Alla biex jagħtik il-glorja. Alla nnifsu huwa l-glorja u Alla jgħidlek jien antik il-glorja jekk tirċievi u tagħti ħajtek u timxi miegħu mar-re tal-glorja. Fit-2 Korintin 3 vers 7 morru hemm. Jgħidlek hekk ara, 2 Korintin 3:7. Issa jekk il-ministeru tal-mewt imnaqqax fil-ġebel kien hekk imdawwal bil-glorja li wlied Iżrael ma setgħux iżommu għajnejhom f'wiċċ Mosè minħabba fid-dija tal-wiċċu, qed jgħidlek il-ministeru tat-Testament il-Qadim kien ministeru ta' kundanna. Ukoll kellu l-glorja dak, imma glorja li tgħaddi. Vers 8. Kemm aktar ikun imdawwal bil-glorja il-ministeru tal-Ispirtu, dawk li għandhom l-Ispirtu Santu mwilda mill-Ispirtu Santu, daw issa rċevew ministeru ta' glorja li ma jgħaddi qatt. Jekk il-ministeru tal-kundanna kien imdawwal bil-glorja, leżis, povri, maħbubin, prezzjużi, ħelwin, gustużi, dawk li marru lura taħt il-liġi, daw marru lura taħt
il-kundanna. Jekk il-Ministeru tal-kundanna kien imdawwal bil-glorja, glorja li tgħaddi, glorja temporanja, kemm aktar jiddi bil-glorja l-Ministeru tal-ġustifikazzjoni. Jekk inti ġid tfisser ġustifikazzjoni li inti issa llum iġġustifikat quddiem Alla fi Kristu u Alla jgħidlek ħanifqalkom kull dottrina falsa reliġjuża. Meta intu rid ġdid, number one m'għadekx midneb. Però mhux biss m'għadekx midneb, inti peress li issa sirt righteous fi Kristu, inti issa sirt bla dnub, bla ħtija, bla kundanna u fl-istess livell tal-Alla. Ma jfissirx li inti sirt Alla tal-eżerċiti, imma hu permezz tas-salib ta' Ibnu Ġesu Kristu tallek fl-istess livell tiegħu eżatt. Inti stenna ftit. Jiena u żewġ uliedi eżis, mhumiex jiena, imma fil-glorja tiegħi li tissejjaħ id-dar tiegħi, fejn hemm ir-renju tiegħi fejn jiena nmexxi, daw daqsi. Kapix? Battuha. Iż-żewġ li tiegħi Ġosea Mekajs, mhumiex jien, għalkemm għandhom l-istess natura tiegħi. Ħarġu miż-żerrija tiegħi bħalma jiena u inti ħarġna miż-żerrija tagħha, taf? Mhumiex jien, imma dak kollu li huwa tiegħi huwa tagħhom. Glorja lilek mulej! Halleluja! U mhux huma taw dal-privileġġ lili, jien taj dak il-privileġġ lilhom. Jekk aħna werrita tal-glorja ta' Alla, mhux aħna tajniha lilu, u ta' lilek, halleluja! Glorja lilek Mr. Addis. Thank you, Jesus. Ħankompli, vers 8. Vers 9. Jekk il-Ministeru tal-kundanna kien imdawwa bil-glorja, kemm aktar jiddi bil-glorja il-Misteru tal-ġustifikazzjoni, Ministeru tal-ġustifikazzjoni. Anzi, minn daqshekk dak li darba li kellu l-glorja ma kellu glorja xejn. Ħdejn il-kobor blaqis tal-glorja ta' issa. Morru għamdu għadġ bin, daġ di tifqalek ix-xeda. Di skrittura tifqalek ix-xeda. Jekk kien imdawwal bil-glorja l-Ministeru li kellu jgħaddi, għadda jew le? Għadda il-Ministeru ta' Testament il-Qadim bil-liġijiet kollha, bl-artali kollha, bis-sagrifiċi kollha, bit-tempju kollhom u bil-kmandamenti kollha. Kollha għadda. Kollha. Li kieku m'għaddewx kollha, kieku m'għandniex patt ġdid, kieku għandna patt improvjat. Jekk kien imdawwal bil-glorja Ministeru li jgħaddi, kemm aktar, kol għadjaj kemm aktar, u mdawwal bil-glorja dak li għandu jibqal dejjem, halleluja. Il-Testament il-Qadim, il-Patt il-Qadim, għadda. Issa l-Testament il-ġdid għandu l-glorja li tibqal dejjem, anzi l-Bibja tgħidlek, issa qed nikbru minn glorja għal iktar glorja, għal iktar glorja, halleluja. Fit-2 Korintin kapitlu 4, vers 3-4. Jekk imbagħad il-Vanġelu tagħna jibqa' mistur għal dawk li jintilfu, dawk li l-Alla id-demonju ta' din id-dinja, id-demonju jisejjaħlu l-Alla ta' din id-dinja. Dalmilhom il-moħħ tagħhom nieqes mill-fidi biex ma jarawx jid-dawl tal-Vanġelu glorjuż ta' Kristu li huwa xbija Alla. Jiġifieri x-xitan ma jrid l-ħadd l-almedin bi, la dawk kollha jisimu tal-messaġġ għadkom intkomx Kristjani, żgur ix-xitan ma jridekx jismu dal-kliem. U anka bosta Kristjani li huma mqabblin u iktar għandhom lealtà lejn il-Knisja u d-denominazzjoni u r-reliġjon tagħhom milli lejn il-kelma qaddisa Alla u lejn Kristu. Amen? Ix-xitan ma jridekx li inti tifhimha di. Ix-xitan ma jridekx tgħix fil-glorja. Ma jridekx taraf x'kwirt glorjuż hemm lest għalik.
li tista' tidħol fih issa. Amen aħwa. Hawnhekk ħanejt xi ħaġa u l-mulejjat il-grazzja u l-smieħ lil kull min qed jisma' dal-messaġġ. Meta inti tattakka nistalla u għal dawk li jattakkaw in-nistalla, nies li jimxu fil-glorja d'Alla, nies li huma ta' Kristu, nies li huma mimlin bil-glorja d'Alla, nies li jagħtu glorja lil Ġesu Kristu. U tattakkom dawn huma l-istess nies li huma mlibsa bil-glorja d'Alla, li suppost huwa kull Kristjan. Ma mhux kull Kristjan għandu l-istess ġuħ. Meta tattakka dawn in-nies, inti taħseb li di ħad tkun xi ħaġa favorevoli għalik f'għajnejn Alla? Meta nies jista' jkun Kristjan, jista' jkun pastor, jista' jkun isqof, jista' jkun apostolu, profeta, whatever, diaknu, jista' jkun elder, jista' jkun whatever. Jattakkaw nies li jkunu ġenwinament Alla, taf jiġrilhom? Jattiraw il-ġudizzju tal-Alla fuqhom. Ħanejt xi ħaġa li ħafna kieku ma jgħiduhiex. Imma jiena magħruf li ngħid ħafna affarijiet li ħafna nies jibżgħu jgħidu anyway. Wara kollox jiena martinku bħal ħadd ħlif bħal Kristu. Meta inti għandek nies, għandek ċertu mart. Meta inti tara Kristjani, mhux Kristjana xi imra darba filda. Kemm minnkom temnu li l-mart huwa l-pjan tal-Alla għalik? Temnu li Alla jridek tkun marit. Xi drabi. Darba fis-sena. Fix-xitwa. Kif jiġi l-COVID. Meta jitbidel it-temp. Kemm minnkom temnu li Alla qatt ma jridek marit. Dik hija l-Bibja. Isimgħu nisimgħu. I'm about to stretch every one of you. I'm about to get stretched bil-verità. Għax il-verità ma titbiddel għal ħadd. Ma tant għandek nies, inkluż nies fuq pulpti, pastors, kontinwament morda. Ara ma tmux taħseb li dak huwa l-pjan ta' Alla attra. 1%. 0.1%. Mhux dejjem, kulħadd jgħid mhux dejjem. Mhux dejjem, imma hemm drabi fejn min għamel hekk jaħkmu l-mart. Is-serjetà ngħidilkom. U din hija biblika. Jaħkmu l-mart. U jgħix kontinwament fil-mart. Jiena sissa inni Kristjan mill-1995. Inni fil-ministeru, ġifieri naqdi fil-ministeru, mhux ngħidilkom pastor, fil-ministeru. Infatti kull min jiġi reverovlav wara ftit ikun fil-ministeru. Suppost kull minu vera ta' Kristjan huwa fil-ministeru. Ma insomma, imma inni mill-inqas fil-ministeru madwar 25 sena. Għadni ma rajtx persuna waħda. Ministeru wieħed sew jekkux lokali jew barrani. Pastor wieħed sew jekkux lokali jew barrani li naf bl-aktar mod ċert jattakka n-nistalla, inkluż lili jew River of Love u nies bħalna li llum qiegħed sew. Laqqas wieħed ma naf. Laqqas wieħed ma naf. Mose x'jirrepreżenta? Kemm naħsbu? Le, Mose ma jirrepreżentax il-Alla. Mose jirrepreżenta il-liġi tal-Alla, Testament tal-Qadim. X'rajna l-liġi? Li wkoll kellha glorja? Meta kritikaw il-Mose x'għamel, x'ġralu? Imġidmu. Mietu bil-valenu tas-serb li kien tiġa fihom anyway. Dak meta attakkaw nies tal-Alla profeti fit-Testament Qadim. Dawk kienu taħt il-liġi. U attakkaw għaw kienu nies tal-glorja. X'narawhom jiġru li tamaw dwarhom?
jikluhom l-orsijiet, jimirdu bil-pesta. Il-grazzja tħejji triq għal-glorja. Pero min jizzufjetta b'affarijiet qaddisa tal-Alla, ikun qed iħejji ruħu għal-pesta u għal-ġudizzju tal-Alla. Mela jekk taħt it-testament il-qadim ukoll nies tal-Alla ġew ikkritikati narawhom jiġu ġġudikati minn Alla, x'ħajġilhom dawk li huma taħt iktar glorja? U tattakkom, u tikkritikom, u tiċċappashom mal-Facebook u mal-YouTube, u tikdeb fuqhom u tħammiġhom. Mhux qed ngħidlek li kull min jimrat ġaru hekk. Ovvja. Mhux qed ngħidlek li kull marda għax xi ħadd attakka Ministru tal-Alla. Però s'issa għadni ma rajtx Ministru tal-Alla wieħed li attakka Ministeri tal-Alla. Ministri tal-Alla, pastors tal-Alla, profeti tal-Alla u qiegħed sew illum. Hemm minnhom jiblaw ruxma ta' mediċina minn filosofija u mart mimlin mart. Msiken. Fit-testament il-ġdid naraw fejn il-glorja tal-Alla qatlet Kristjani. Kontu tafu għadi? Kontu tafu l-testament il-ġdid? Taħt il-grazzja. Xaħat brother għallillum għallina nuhu pjur nisma per ċertu preachers għax għandi bżonn il-biża tal-Alla. Tajjeb, praise God. Għalli għaxina l-grazzja ma tagħmilli xejn. Sena ftit, il-grazzja ma jfissirx li inti tista' tagħmel trita. Il-grazzja tfisser li Alla tgħidlek li dak m'intix kapaċi tagħmel bis-saħħa tiegħek kienet intik is-saħħa biex tagħmlu permezz tiegħek. U l-grazzja x'għamlet? Peress li tatna pożizzjoni favorevoli qudiem Alla, ġejna mħejjin biex nesperjenzaw il-glorja. Min ma jemminix, kompli kritika nistalla. Ara tiqaf. Kompli attakka river of love. Kompli attakka lili, ara ma tmux tiqaf. Mbagħad jekk inti tibda tieħu ruxma ta' pilloli minn filosofoloġija biex tista' tkun torqod biex jgħaddilek darek, biex jgħaddilek l-imsaren, biex ma jaqbdekx biex niżillek il-pressjoni. U tibda tgħidlu ma Lord, why? God is telling you why. U jekk int ħammixt nies pubblikament, trid tnaddafhom pubblikament. Għax il-pija il-marda ħatiħdok għal-mewt. And I am not joking. Pastor partikolari li jiena nammira darba kritika raġel talla li jiena nammira wkoll. Issa jiena ma tgħidlek nammira raġel talla għax jiena tallimt li inti tieħu tajjeb u tagħmel ħażin. Sewwa naf taħt min irid impoġġi u naf ukoll taħt min ma rridx impoġġi. Naf li l-min irid inħalli influenza li ħajti u naf li ma rrid ikolli xejn naqsam magħhom. Imma meta nattakkom u nikkondannhom u ngħidilhom jew tax-xitan u affarijiet oħrajn u valen u gideb qed tistieden saħta. Sewwa imma dal-persuna partikolari li jemmen fil-fejqan, jemmen dak li nemmnu aħna llum għax jemmen il-Bibja ta' kollox. Marat. U ma setax fiq. Jon kella dam biex jara l-fejqan. Ma da jaf li l-mart la jiġi minn Alla. Alla jridna nfiqu u naffariet mussew. U għallu mule għalix, xallu? Għallu għax inti ikkritikajt u ġudikajt il-qaddej tiegħi minn Alla. Għallu jekk inti ma tindimx, għallu m'intix ħadd fiq minna dik. U kollu jimur jiffaċċa għal dak il-pastor, għal dak il-ministru tal-Vangelu. U għallu, brother, għallu nixin għajdlek, aħfilli, itlob għalija, għaxin ikkritikajtek, kont taħrax miegħek u Alla ġudikani. U għalli meta tlabtu fit-tixfiċ il-mulej, għalli li jiena dina attirajta fuq ħajti għaxin attakkajt lilek in midluk minn Alla. Meta talab, ħafillu talab, fiq.
Aħwa ħanidukom aħwa. Għodu attenti. Mux tab xej meta l-ġom bevera għallu li kiku jina nimmanifesta l-glorja tijaj, kiku noft il-poplu tijaj nixbjom. L-Ananija u Safira x'kienu? Mux born again Christians daw kienu għon. Ma waqqaw mixwija taħt il-glorja tal-law. Kem noħdu għan for granted l-affajt tal-la? Kem noħdu għan for granted l-affajt għaddisa, kull ħadejt għaddisa. Il-glorja tal-la, hija għaddisa da. Ara ma tmux tikkritika l-Pastor Gordon Ġomma xew tistenna li kollok il-glorja tal-la. Enti dak tgħidu għax jaqbillek. Le anzi, ara ma tmux tiqaf tikkritikani. U jalla t-esperjenza l-glorja tal-la. Qabel il-glorja li ħad esperjenza was probabbli tkun il-ġenna għax joqtlok u joħdok hemm mal-ewwel. Għal min ma jridx jemmen, temmenx, iż-żuffjetta bija kemm trid. Tħabbix, tiqafx, no worries. Ħadd qatt ma miet bil-valenu li bela ħadd ieħor. ¿Capisce, amigos? Muchachos, muchachas, ¿todo bien? Taco Bell, aleluya. Gloria al Mulay. Oh, Jesus. Brother, praise and worship leader, come here, please. Morru il-fiktib ta' Filippin. ħanaqra l-kom il-baskettuni tolbu. Isima waħwa. Filippin 4. Għal dawk li jintom għamiltu għadi, ħanitlob għalikom il-lum. Jina nemmen li River of Love, waħda mir raġunijiet, mux l-unika waħda, li aħna imberkin, mod speċjali, għax aħna nitolbu għal min iweġġana u jikritikana. Vera, onestament. U min jajjarna u min jinsulentana, u fit-talb nitolbu bihom bisimhom iva. Għax qed imbirkuhom. Issa mhux kull min nitolbu għalihom ifisser li qed jattakkawna ta' ġifieri. Imma iva, nies li attakkawni kienu inġusti, kienu qarrieqa, kienu tradituri wara li nkun għamiltilhom ruxma ta' ġid, avolja nagħmlu għal mulej, ma u tatten Ġesu x'qal lil Sawlu, qallu inti mux l-Kristjani tattakkata lili. U ħana għalmek lezzjoni issa stess. ħana bajtek l-iskola tal-omja, peress li diġan tami. Allora ħana jek tfisser vera tkun għami. Mbagħad batlu xaħat titlob għalih li ma kienx min nies mill-poplu li jħobbu jagħmel magħhom. Batlu xaħat jitlob għalih li kiku Pawlu żgur mallu, dakka bat għalih, la ma rridux. Mela għal dakka bat jitlob għalik. Jekk ħassejħ li biex jitlob għalik jiena niġi ġabra. Taf għaliex niġi nitlob għalik? Għax apparti li jkun hemm barka għalik, hemm barka akbar għalija. Halleluja. Xi tallimt fil-ħajja tiegħi waħda mill-affarijiet li kull ma tgħaddi minnu huwa test. U għalla tittesta lilek. Alla lilek qed tittestja. U jiena u inti rridu noħorġu ngħaddu mit-test. Amen? Żewġ Skritturi 3 kemm naqrawhom u nitolbu. Filippin 4 vers 17. Supposta fuq għadi popolari. X'jgħid Pawlu? Ara x'jgħid Pawlu lill-Filippin u lill-Kristjani ta' River of Love. Jimlikom Alla tiegħi b'kull ġid fil-ħtiġa tagħkom dak kull għandkom bżonn skont il-għana tal-glorja fil-Kristu Ġesu. Amen. L-ewwel Tessalonikin 2. Vers 12. Isimgħu di. Farraġnikom, għamilnilkom il-qalb.
ħeġġiġnikom ħalli timxu kifu xieraq quddiem Alla. Li sejħilkom għas-saltna u għall-glorja tiegħu. Tieni Tessaloniki. Kapitlu 2. 14. Biex inti tikkritika n-nies tal-Alla, ministru tal-Alla, li għandek eluf ta' nies jersqu lej Kristu fil-ministeru tiegħu. Nies u nies inħelsu u tinsulenta nies bħal daw, int għandek laqqas qatt xammejtu lil Kristu u għandek periklu kbir li qatt min taħdem ta' miegħu. Qass jibżaw. Infatti fi ktib ta' Ġud jgħidlek anke l-Anġlu Gabriel jibża jgħid xi ħaġa. Imma ħafna Kristjani bħal boloħ ila balbu fil-vojt. Hekk jgħidlek. Għax dan Alla sejħilkom permezz tal-Vanġelu tagħna biex ikolkom sem fil-glorja. Ikolna sem fil-glorja għaliex aħna msejħin biex ikolna sem fil-glorja tal-Alla. Lut 2 u nalaqgħu. Mbagħad Lut 1 vers 3 u nalaqgħu. Lut 2 vers 10. Alleluja. ħattu pjaċir. Għax kien jixraq li Alla li għalihu biħsar kollox, waqt li wassal ħafna wlied għal-glorja. Iwassal ħafna wlied għal-glorja. Dak huwa d-destin tiegħi u tiegħek li naslu għal-glorja permezz ta' Ġesu Kristu. U ktib tal-Lut kapitlu 1 vers 3. U li ben li juddija tal-glorja tal-Alla u xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-klimu setana tiegħu wara li naddafna minn dnubietna għad fuq il-lemin tal-kobor tal-Alla fil-għoli ta' smawi. Il-lejla imbaxxu rasna. Kemm hawn minnkom intom tgħidli, onestament issa ta' mhux ġas biex tolli jdejk. Tkun dak il-persuna li timxi fil-glorja tal-Alla jdejk. Bravi. Imma rridek tagħmel daw ir-riflessjonijiet issa stess ħanitolbu. Daw kollha intom fuq YouTube u Facebook. Jekk inti vera tkun wieħed minn dawk il-kandidati li timxi fil-glorja, manifestazzjoni tal-glorja tanġibli tal-Alla minn issa. Isma'. Number 1. In them min kull dnub u min kull ħaġa li tibblokjalek il-mixja tiegħek biex tidħol u vera timxi fil-glorja tal-Alla. 2. Dan kemm il-darba tu naħseb kull messaġġ. Aħfer lil min weġġek u berikom issa. Berikom. Aħfer u berek lil min weġġek. Ħanejdlek, ċertu nies just to say God bless you is not going to be enough. Xuħut nies inti tant weġġajthom li sraqtilhom. U Alla ħajdlek roddilhom. Point 3. Imxi fl-unur u fl-integrità. Fi ktib tas-Salmi 101, wieħed mill-iktar skritturi favoriti tiegħi, tirtites minn qadim. Jgħidlek minnu dak li jiena jimxi miegħi f'dari? Dak li jimxi f'ħajja ta' unur. Ħajja ta' integrità. Imxi f'obbedjenza. U imxi f'obbedjenza. Point 5. Timxix fil-kompromess. Aw kattolċi qed tagħmlu ħafna kompromess. Għalhekk ma tistax tara l-fejqan. Mhux Alla ma jridx ifejqek, għax Alla jrid ifejqek dejjem. Imma Alla jaf li inti l-verità tafa
u xorta ma tix tagħmilha. Ma xinek kim dorri, ma laqpa kif int, la drajtek, u qatt min taħaddu l-glorja. Inti l-vera tafa, u nutli, imma ħnek jalmuna l-knisja. Għal-Alla, xala biebu. Alla standard wieħed għandu, jismu Ġesu Kristu ta' Nazaret, ir-Re tal-Glorja. Mela iqaf għamel il-kompromess. Minn fejn waqajt. U ibda gawd il-glorja li Alla rriserva lik fi Kristu Ġesu. Halleluja, ħajjan umu bil-mifa. Grazzi Ġesu. Jak dan huwa messaġġ li lilek messek, lilek kelmek, li dan huwa deċiżjoni li inti vera b'qalbek kollha trid tagħmel u dal-pass li trid tagħmlu f'ħajtek. Għajdi talba warajja stess. Għajdi talba warajja stess. Number 1, illum ħanitlob l-ewwel qabel kollox għal dawk li jridu jiġu lura lejn il-missier. Tlaqtu mid-dar fejn Alla ħawlek. U jekk inti mort f'xi komunità, knisja, li forsi hemmhekk il-Kristu sibtu, imma taf li jirreġettaw ruxmata turrun oħra affarijiet tal-glorja tal jirreġettawhom. Ħanejdlek aħwa, naf li mhux faċli. Pekku jiena nitlaq. U ħanejdlek kif, bil-mħabba u bil-rispett. Mhux najjar u nattakka lil ħadd. Bil-rispett u bil-mħabba. Imma la imma hija għalija iktar, ma la mart inħalli xejn u l-ħadd iwaqqafni minn dak kollu li Alla għandu għalija. Amen. Bil-rispett u bil-mħabba. Issa, l-ebda dar mi perfetta. Imma għaw djar li ma tanċaw, imma għaw djar li jriduk li inti timxi fil-glorja talla. Naf żgur, b'river of love. Li nistanejlek hija ejja u wara u duq kemm hu tajjeb il-mulej. Il-mulej tal-glorja. Sekk inti tittati ħajtek il-Ġesu l-lum għall-ewwel darba f'ħajtek u jdejk. Għaw xagħti xi jagħti ħajtu lill-Kristu l-lum għall-ewwel darba u jdejk. Jekk inti tixtieq tagħti ħajt tgħid il-mulej jaħfillek nubietek, titwilet minn ġdid, tkun salvat, ismek miktub fi ktib tal-ħajja. Halleluja, u dan inti u jdejk issa stess, għaw xi ħadd l-lum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Tiġix tgħid li jiena reliġjuż, jiena mmur il-knisja jew mmur it-tempju jew mmur is-sinagoga, ma jfisser xejn. Tista' tmurhom it-tlieta l-huma. U xorta ma tkunx imwieled minn ġdid. Tkun imwieled minn ġdid. Jekk inti għadek qatt ma twiled minn ġdid u tgħid li jiena nixtieq nitwieled minn ġdid, olli jdejk, hawn xi ħadd? Olli jdejk. Mela dawk kollha li olejtu jdejkhom, jew xtaqtu tollu jdejhom, u jdejkom, baxxi rasek għal għajnejk u jdej talba warajja issa stess inti ukoll. Illum issa qaddis. Grazzi li permezz ta' Ġesu ibnek, inti ġibt lura iċ-ċans li jiena nista' niġi rrestawrat lura fil-glorja ma' Kristu Ġesu. Illum naraf li wieħed hemm biss, triq waħda biss hemm, salvazzjoni waħda biss hemm. U dak huwa Ġesu Kristu li huwa r-Re tal-glorja, li huwa l-glorja tal-missier timmanifesta fuq din l-art. Ġesu, qiegħ f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Aħsilni bid-dem għaddis tiegħek. Nindem minn dunubieti issa stess. U nitolbok aħfilli. Għax jien dinibt kontrik. Għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Ma rridx nintilef mulej. Irrid insalva mulej. Kisser mi fuq ħajti kull saħta, kull ħażen u kull dnub. Kissru mi fuq ħajti. U millum il-qoddim irrenja jent u poġġi fuq it-tron ta' qalbi. U għamel minni dak li trid int. Ġesu inti tixtieq li ninkun salvat u nibda nimxi fil-glorja tiegħek bħalma tgħid il-kelma tiegħek stess. Għalhekk permezz tal-grazzja tiegħek, tad-dem qaddis tiegħek, millum il-qudiem għallimni ngħix fil-glorja ta' Ġesu Kristu fuq din l-art. Sakemm niġi ħdejk fis-sema mulej, fil-glorja tal-ġenna. Grazzi tal-li salvajtni u grazzi tal-li ħfir li nubieti. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Issa,
Jekk inti xi ħadd u ħadd ma jolli idejha ħilum, għalkemm tista' tolli idejk imma marit il-ħadd jara dan id-dnub tiegħek, jekk inti kkundannajt, ikkritikajt, iżebelħajt kif tgħidha, żeblaħt b'nistalla, nies li jimxu fil-qawwa tal-Alla, nies jimxu fil-glorja tal-Alla. U inti ma tistax tifhem għaliex hemm ruxma ta' mart u ħadd xejn ma jista' jiġri tajjeb fil-ħajja tiegħek. Mhux ħanilek 100%. This could be one of the reasons. Allura, ħanidu hekk, ejn nagħmlu mod ma ġralek xejn. U inti xorta ma attekkajt nistalla, kritikajt nistalla, u ma ġralek xejn għal-menu sissa. Taf li xorta għadnub. Xorta għadnub. Allora, mux xorta ma tixxiq tagħmlu, ma tixxiq xiba fih. Mhux aħjar li inti tkun sewwa qudiem Alla u titlob għal min weġġak u taħfel lil min weġġak, ħalli mhux tal-li tbirkuma, tal-li titbirek doppju int. Mela għid it-talba warajja issa stess. Dawk kollha li intom żbaljajtu f'dil erja, għid it-talba warajja issa mejda minn qalbek. Għax forsi jista' jkun għandek addiction u ma tistax teħles minnha. Permessa din it-talba ħad inħeles. Jista' jkun hemm xi naf problema ta' finanzi, dejjem broke. Mhux normali, konċi darba broke, imma broke kont imma fqir le. Poverty is a curse. Broke is temporary. Dawn ma kollha affarijiet li Alla ma jridhomx fil-ħajja tal-poplu tiegħu. U Alla lilek iridek li inti tgawdi mill-glorja tar-rikkezzi ta' Kristu. Mela jgħid it-talba warajja minn qalbek. U jekk inti attakkajt xi ministru tal-Alla dak il-ministru nsartajt jien, tħabbix rasek jiena naħfillek anzi nitlob għalik issa stess. Alleluja, jiena llum itallimt lill-barkiet tiegħi, is-sejħa tiegħi, id-dilka tiegħi, ma tiegħi xejn kollha talmu lej u kollha minnhom ġej. Amen. Mela għid it-talba warajja minn qalbek. Għidlu missi qaddis. Aħfilli fejn jien missejt b'mod imniġġes, b'mod ħażin, il-glorja tiegħek u l-poplu tal-glorja tiegħek. Ma kienx id-dritt tiegħi li nagħmlu dan, mulej. Għalhekk nitolbok eħlisni mill-kundanna jew ġudizzju li jiena ġibt fuq ħajti. Jekk permezz ta' dan li għamilt, billi kritikajt, attakkajt, nistalla, jew inkluż anke dan ir-raġel, għamilta b'ignoranza. Illum qed naraf il-verità ta' din ir-realtà. Aħfilli mulej u wejni. Il-dawk li na kritikajt, nitolbok missier minn qalbi. Birikom u mljom b'kull barka. Fawwarhom bil-barka tiegħek. Jien m'għandi l-ebda dritt nikkritika l-qaddejja tiegħek. Fejn ma naqbilx, ma naqbilx. Ma m'għandi l-ebda dritt nattakkhom jew inżeblaħ bihom. Meta dawn huma l-istess carriers tal-glorja tiegħek. Missier qaddejs berikom u birek li l-lum. Fissem Ġesu Kristu. Issa nitolbok qabba missier li dawk xi aħwa jew anke mhumiex aħwa, imma Kristjani, Kattolċi jew Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, Pentekostali, Battisti jakkritikaw xi raġel tal-Alla, mara tal-Alla, jew anke lili. Mulej nitolbok biex ma żommilhomx dak id-dnub kontra tagħhom. Aħfrilhom. Mulej, meta l-poplu tiegħek ikkritika lil Mosè u lil Aron, imtlew bil-pesta u inti qed il-Mosè biex jitlob għalihom. U llum jiena bħala qaddej tiegħek mhux bħal Mosè. Aqwa minn Mosè minħabba Kristu. Nitolbok aħfer lil dawk li attakkaw il-ministri tiegħek. U iftħolhom għajnihom u urihom il-periklu tagħha di. Berikom għatihom is-saħħa f'ġisimhom u kull marda nitolbok biex neħħilhom. Naf minn qalbi b'ċertezza li l-mart mhux minnek mulej. Inti ġarrejt il-mart kollu tagħna u permezz tal-ġrieħi tiegħek aħna nfejqa. Fejja il dak il-brother, fejja il dak il-pastor, fejja il dak il-saċerdot, fejja il dak il-soru, il-presbiteru, il-katekist. Berikom mulej, berikom. Berikom għax hekk aħna nieħdu peċir meta naraw il-ġid tiegħek mulej. Għax inti għallimtna nħobbu. Għax hekk kint ħabbejtna. Għalhekk berikom mulej. Fawwarhom b'kull ġid. Fejjaqhom il-mart
u estendilhom il-ħajja tagħhom fuq din l-art biex ikunu ta' xempju trofew ta' tjubija tiegħek. Min qalbi dan nitolbok Abba Messier. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Grazie Ġesu. Hallelujah. God bless you YouTube u Facebook. Ajon ta' amana kull nar ta' 4 ta' fis-7 u kull nar ta' ħadd fil-10.